Grupp ta' 19 l-immigrant il-maġġoranza tagħhom nisa u tfal iddaħħal Malta tard il-ġimgħa bil-lejl. Dan kien ikkonfermat fi stqarrija maħruġa mill-AFM. Dawn l-immigranti huma parti minn grupp akbar li ġew salvati mill-baħar fiż-żona Maltija ta' tiftix u salvataġġ. Kollox f'dan il-grupp kien hemm mal-140 immigrant li issa 120 minnhom tabbew fuq vapur ieħor tal-Captain Morgan. Dan il-bastiment ħareġ għall-immigranti kmieni il-ġimgħa filgħodu. Net News huwa infurmat li l-vapur ser jibqa' fl-ibħra internazzjonali. Dan huwa t-tielet bastiment tal-Captain Morgan illi qed iżomm immigranti fuqu. Il-vapuri qed jiswew lill-pajjiż 3,000 euro kuljum. Skont informazzjoni li kienet ħarġet fil-Parlament, il-kumpanija tal-imprenditur Michael Zamit ta' Bona ġiet rikjesta tassisti lill-Gvern Malti mingħajr sejħa pubblika fil-kriżi tal-immigrazzjoni. L-ewwel intervent tal-Captain Morgan kien fit-30 ta' April bil-immigranti jitħallew fuq il-vapur privat 13 mil nautiku l barra mill-kosta Maltija. Sa dan it-tant, wieħed irid ifakkar li l-wasla ta' 19 l-immigrant f'pajjiżna mhux każ iżolat. Fil-bidu ta' dan ix-xahar, grupp ieħor ta' 18 li kienu salvati mill-AFM ukoll spiċċaw iddaħlu f'pajjiżna. Dwar dan ma kien hemm ebda komunikat uffiċjali la mill-Gvern u lanqas mit-tmexxija tal-AFM. Din il-kriżi marbuta mal-immigrazzjoni qed tiżviluppa fl-istess waqt li l-Gvern ta' Roberta Bela għażel illi jirtira minn missjoni militari fil-Mediterran, missjoni li kienet intiża sabiex twaqqaf it-traffikar tal-armi minn u lejn il-Libja.